بريلانت دانس كل نهار جمعة في 8:30 دايم فوق وان. Triq sekondarja bis-suit Pjazza San Paul fil-Ħamrun inalqet għat-traffiku u mbidlet fi triq pedonali bi-spazju rikreattiv sabiex jiġi frekwentat mit-tfal u l-familji fl-akwati. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet li matula ġi inaugurat dan l-spazju rikreattiv ġdid b'investiment ta' 60,000 euro. Fis-sfond ta' folla numeruża ta' tfal li biħġarhom gawdew it-nedija ta' dan l-spazju rikreattiv, ġi spjegat kif sabiex din it-triq tinbidel minn waħda traffikuża għal waħda pedonali, ġi installat pavimentar ġdid u gradi tal-ħadid mad-dawra tal-ispazju rikreattiv sabiex ikun spazju sigur għall-pubbliku. Il-band li fih ukoll tagħmir differenti u inklussiv li jista' jintuża wkoll minn persuni bi bżonnijiet speċjali. Fil-fatt dwar ix-xogħlijiet li saru tkellimna mas-sindku tal-Ħamrun Christian Sammut li spjega f'aktar dettall ix-xogħlijiet. Naqalgħu l-qiegħ neġgħu ngħaddu l-affarijiet meħtieġa servizzi. Għaw CCTV cameras, ma minna post safe kem sterku minħabba li għaw traffiku għaddej minn għonek u kol. Investiment kien wieħed kbir u kol, ma nix għamina laħja affarijiet li stajna. Għadna attenti u kol minħabba abbużi stajsir, jisir, ġifiri għamina bandlu u kol li ma jkunix maluqin li xaħat stajsir staħba ġo fijom. Sammut spiegaw kol li dan il-proġett kien wieħed minn sensila ta' proġetti oħra ta' tisbieħ u riġenerazzjoni f'diversi toroq fil-Ħamrun. Huwa kol parti minn riġenerazzjoni tal-lokali din nagħmlu, għandna pjana hawnhekk li nbidlu il-ċentru tal-Ħamrun diġa minna Kordina Perez li naħħejna l-parking ku sebbaħnija u anka Triq Ormi u issa dina u kolla dien bil-proġett ta' Triq Kbira San Giuseppe ġifier din naqdu kollox flimkien hija ħolqa u ma ħolqa oħra sakemm inbidlu dan iċ-ċentru tal-Ħamrun għandu iktar post nadif, iktar sigur u iktar li jattira tfal u l-familji Martin u Awġin u anka turisti. Il-Ministru għat-Trasport l-Infrastruttura għal-Proġetti Kapitali Aaron Farrugia għalli dan il-proġett kien iffinanzjat minn Transport Malta permezz tal-iskema European Mobility Week u mid-diviżjoni tal-Gvern Lokali permezz tal-iskema finanzjament għall-iżvilupp u titjib fil-kondizzjonijiet tal-playing fields fil-lokalitajiet f'Malta Għawdex. U għasostna l-politika tal-Gvern qed tmur minn fuq il-karta għal-proġetti tanġibli li joffru kwalità ta' ħajja aħjar. Iħsib tagħna li konna postijiet rikreattivi f'żoni tant urbani, ġifieri ftit minuti l-bogħod minn fejn toqgħod, issa għadhom il-karta għal-realtà. Dan huwa ġini ieħor ġewwa l-Ħamrun, post urbanizzat ħafna, fejn grazzi anke għall-European Mobility Week għaddew fondi lil kunsill lokali flimkien oħrajn biex illum qegħdin naraw flok triq għadin il-karozzi u l-emissions hawnhekk għandna ġnien għandna bandli li tfal ħajgawdu flimkien ma' żgħażagħ u anzjan. Intant is-segretarju parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafa Civelli faħret it-tlestija ta' dan il-proġett li sar fuq inizjattiva tal-Kunsill Lokali tal-Ħamrun. Hija sostnet ukoll l-importanza li l-kunsilli lokali jagħmlu użu mill-fondi disponibbli għalhom sabiex waslu proġetti fejjieda residenti tal-lokalitajiet rispettivi tagħhom. Kif inħobb ngħid dejjem il-kunsilli lokali jafu l-aħjar il-bżonnijiet tal-lokalità tagħhom u tar-residenti tagħhom u l-Kunsill Lokali tal-Ħamrun għaraf jagħmel użu tajjeb minn skemi li kien hemm provduti għall-Kunsill Lokali żewġ skemi differenti. Infatti huwa proġett investiment ta' 60,000 euro. Għal-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll preżenti direttura l-implementazzjoni tal-istrateġija l-politika fi ħdan id-diviżjoni tal-Gvern Lokali u diversi membri tal-Kunsill Lokali tal-Ħamrun.